Fis-7 ta' April li ġej l-istatwi tal-Belt Valletta l-ewwel darba se joħorġu flimkien u jiltaqgħu fi Pjazza San George. Il-vari huma ta' San Dominku, San Pawl, San Tuwistin u l-Madonna tal-Karmnu. Fl-istess jum se ssir ir-regatta ta' jum il-ħelsien fil-Port il-Kbir. Biqbil ma' Sport Malta, din l-edizzjoni se ssir l-ewwel Sibt ta' April minflok fil-31 ta' Marzu għaliex din is-sena l-festa se tinserta bejn il-ġimgħa l-kbira u Lejt il-Kbir. Għaddiefa leġġendarji ta' aktar minn 40 sena se jaqtfu għax-Shield Valletta 2018. Wara quddiesa fl-erba' knejjes involuti, il-var jibdew triqithom tul triq ir-Repubblika lejn Bib il-Belt imbagħad jinżlu lejn Pjazza San George. L-erba' komunitajiet ftehmu biex jikkontribwixxu lkoll flimkien fl-armar ta' triq ir-Repubblika. Fi Pjazza San George se ssir ċelebrazzjoni u mument ta' talb mill-Arċisqof Charles Scicluna. Lejliet il-festa l-kbira, il-banda King Zone u l-banda La Vallette se jtellgħu kunċert flimkien fi Pjazza San George.